the piano in your mornings was Malta day by day. From the metropolis of Guanamanja and throughout the entire islands, live in your morning, Martin Sapiano. Join me every day from Monday to Friday, right through till the early hours of the morning, from 8:09 till 10. A true story, zany characters, phone-ins, what's on this day in history, and much, much more. From 8:09 to 10, see you then, Martin Sapiano. Il-mużika tqila fil-ġer Maltin hija tantu tant popolari ma ta' segwaċi tagħha. U nafu wkoll wieħed mill-programmi li xandar fuq Radio Malta 2 fin-nhar ta' tlieta bejn is-seba' u kwart u l-11 huwa Grinta, programm li stabbilixxi l-aktar din attib ta' mużika fuq diversi temi differenti minħabba li l-mużika tqila hija vasta ħafna dawk li huma termini tagħha. Għal daqstant biex nfakkarkom rigward il-programm Grinta li nfakkarkom li jixandar bejn is-seba' u kwart u l-11 fuq Radio Malta 2. Il-prezentazzjoni tal-programm hija fdata f'idejn Brian Mikallef mis-seba' u kwart sa' disa' u mbagħad tieni nkun magħkom bejn id-disa' u 11. Waqt il-taqsima li nippreżenta jien fuq Radio Malta 2 għandna kompetizzjoni għal dik li aħna qegħdin seħula l-ittra oriġinali u fil-fatt diġà kellna response nistgħu nurikom xi ħut mit-tip ta' ittri li qegħdin nirċievu għall-programmi Grinta. Din hija eżempju waħda minnhom li qegħdin taraw hawnhekk hija ittra ferm kreativa fuq dana il-żewġ rombli hawnhekk, nixtieq ningrazzjaw ir-Rodrik ta' din l-ittra. Iżda għandna aktar ittri oħrajn kreattivi għal daqstant jekk tridu tipparteċipaw għal dina il-kompetizzjoni, kull ma ridukom tagħmlu huwa li tibatu ittra kreattiva fl-indirizz Grinta Radio Malta 2 Guardamanġa u nfakkarkom illi dawk illi jipparteċipaw għal din il-kompetizzjoni għandhom ċansi li jerħu t-shirts dana it-tip bħalma qegħdin taraw hawnhekk t-shirts tal-mużika rock li huma ġentilment moddija lilna mingħand il-rekonsert tal-Regency House il-Belt Valletta. Għal daqstant dawn it-tip ta' t-shirts ferm popolari ma' dawk li għandhom għall-album il-mużika rock jista' wkunu tagħkom waqt il-programm Grinta. Mela segwu il-programm Grinta u Radio Malta 2 kull nhar ta' tlieta bejn is-seba' u kwart u 11 ta' flaxxija.